ta' dinja blaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Minn dan il-post ta' għażiż insellmulkom. Propju biex naqsmu l-Ewkaristija fejn Ġesu illum se jkellimna il-proxmu tiegħi. Il-proxmu tiegħi. Minu ħajsaqsina Ġesu? Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-mejtin tal-familja Fenek, Salvu, u l-mejtin tal-familja Galja, Joe Giovanna, Karmelu Franġisk. Ħuti ejjew narfu l-ħtijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti tama għal min imut fidejk Kristu ħniena. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti sejjaħt il-San Bruno jitbiet mid-dinja u jaqdik fil-ġabra. Bit-talb tiegħu għatina li fost it-tibdil ta' dil-ħajja ngħixu biħsibijietna fik, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktib tal-Profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona bin Amitaj u qallu: mur Ninwe, il-belt il-kbira, u xandrila li ħżunitom telet qoddiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn qoddim il-mulej. Niżel Ġaffa fejn inserza ġifen sejjer lejn Tarsis, ħallas il-passaġġ u telaq fuqu biex imur magħhom f'Tarsis, il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bagħat rieflu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira. Hekk li l-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerru u kull wieħed minnhom beda jgħajjed lill-Alla tiegħu. U għadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex jaħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel nett tal-ġifen, imtett u raqad fil-fond. Imbagħad resaq fuq il-kaptan u qallu: kif int rieqed? U sejjaħ lill-Alla tiegħek. Għandu mnejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: ejjew nitfgħu ix-xorti, ħankunu nafu ta' min il-ħtija li waqa' fuqna dan l-awġ kollu. Tefgħu ix-xorti u x-xorti waqgħet fuq Ġona. Imbagħad qalulu: issejdilna ħtija ta' min ġie fuqna dan il-awġ. X'inhu xogħolok? Min fejn inġej? Liema hu pajjiżek? U min liema poplu int? Qalilhom: jien Ebrew u nqim lill-mulej, Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu: dan għax għamiltu? Għax billi ma qalilhom kollox saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-mulej. Imbagħad qalulu: x'se nagħmlu bik biex il-baħar jikkwitalna? Għax il-baħar baqa' jżid. Qalilhom: aqbduni u xħtuni l-baħar u l-baħar jikkwitalkom, għax naf li din it-tempesta kollha waqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art. Iżda ma seħħilhomx għax it-taqlib tal-baħar beda jżid kontrihom. Għalhekk sejħu l-mulej u qalu:
jaħasra, mulej, nitolbuk li ma tħallinix nintilfu ħtija tal-ħajja ta' dan il-bliedem u twaħħalniex ħatja ta' dem bla ħtija għax kontent, mulej, li għamilt kif oġbok. U qabdu l-ġona u xeħtuh il-baħar. U l-baħar raqqat il-qilla tiegħu. U l-irġiel qabadhom biża' kbir mill-mulej u offrew sagrifiċċji lill-mulej u għamlu l-wedjiet. U l-mulej qabbad ħuta kbira tibla l-ġona u ġona baqa' 3 ijiem u 3 irjieli f'żaq il-ħuta. U l-mulej kellem lill-ħuta u din xeħtet lill-ġona fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejjaq tiegħi lill-mulej sejjaħt u hu weġibni mill-ġuf tal-art li mwiet. Krabt għall-għajnuna u leħni smajtu. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inti tfajtni fil-qiegħ ġo nofs il-baħar u l-wiet dar miegħi. L-imwieċ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jiena għedt tgerrixt minn qudiem wiċċek kif nerġa' nara t-tempju imqaddes tiegħek. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta ġo fija kelli ruħi mdendla, jien fil-mulej ftakart u t-talba tiegħi telet sa quddiemek fit-tempju mqaddes tiegħek. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Natikom kwandament ġdid, jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab il-Ġesu staqsih: Mgħallem, x'nagħmel tajjeb biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub? Int x'taqra fija? U dak wieġeb: int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, moħħok kollu u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: u l-proxmu tiegħi. Il-proxmu tiegħi minnu? U Ġesu raġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm, waqaf idejn il-ħallelin. Dawn neżżewh, biċċruh bis-swat, telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq. Raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm, raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu il-ġrieħ biż-żejt u l-inbit, rabatomlu, tellew fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħsibu. L-għada ħareġ biċċtejn flus, tawhom il-tal-lukanda u qallu: hu ħsibu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek meta nerġa' ngħaddi. Min dawn it-tlieta int, min jidhirlek li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idejn il-ħallelin?
min ħenna għalih. Wieġbu dak, għallu Ġesu mur u għamel hekk intu kol. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Alla tagħna jinqeda bnies biex iwaslilna messaġġ. Kemm fl-ewwel qari u kemm fit-tieni qari. L-ewwel qari id-dinja kienet ħżienet. Jiġifieri id-dinja kienet qed terq ġol ħażen u Alla bħalma jagħmel dejjem isejjaħ profeta. Did-darba kien il-profeta Ġona li jdur il-belt u jgħid lin-nies iftħu għajnejkom, jiġifieri indmu u konvertu għax il-ħażen tela l fuq mir-rasna. U t-tieni, f'dil parabola nindunaw li Alla jibgħat nies fit-triq fejn ikun hemm xi ħadd fil-bżonn, min idawwar wiċċu n-naħa l-oħra u jbewweġ jibqa' għaddej u min jieqaf bħal dan is-Sammaritan ngħidulu tajjeb li għalkemm dawn iż-żewġ min-nies fir-razza ma kinux jitħamlu bejniethom waqaf għenu. Id-deskrizzjoni hija mill-iktar sabiħa kif infaxxalu l-ġrieħi, tellew fuq il-bima u mhux biss ħadu għan tal-lukanda u qallu ħossibu. Alla jibgħat nies hawnhekk ukoll. Is-santwarju ta' Pinu intgħażel u frabta miegħu hemm diversi nies li jwasslu l-messaġġ. Jiġifieri, il-Madonna tagħżel fi żmien partikolari nies twajba, ħafna drabi mhux popolari, jew kbar jew setanin, nies komuni biex iwasslu messaġġ. U billi qed inwassal messaġġ illi naf li qed jasal għand ħafna familji, ma nistax illum bħala rettur tas-santwarju ma nitkellimx minn anniversarju partikolari. Illum huwa l-birthday. Il-birthday ta' Franġisk Portelli. Min kien Franġisk Portelli? Wieħed mill-iktar illi ma nitkellmux fuqu. Wieħed mill-iktar moħbija bħal marit iwassal devozzjoni li hija moħbija. Min kien Franġisk Portelli? Franġisk Portelli li l-fdalijiet tiegħu jinsabu hawnhekk fil-kappella fuq in-naħa tal-lemin tiegħi. Flimkien mal-fdalijiet ta' Karmela Grima huma tnejn min-nies mill-iktar importanti. Bħallum 175 sena ilu twieled dan iż-żagħżugħ Franġisku. Il-familja minn Nadur. Imma billi missierhom kien jieħu ħsieb il-fanal ta' Ġurdan ftit il-bogħod minn hawn, ġie joqgħod l-Arb f'parti jgħidula l-Fgura, periferija tar-raħal tal-Arb. Familja numeruża biex jaqla l-għajxin tiegħu b'tant batija u sintendi kien hawnhekk il-ġrajiet marbuta ma' ta' Pinu. Partikolarment meta fit-22 ta' Ġunju tal-1883 il-Madonna sejħet minn dil-kappella u minn dal-kwadru li twajba Karmela Grima. Kienet din Karmela illi kienet toqgħod viċin, waqt li r-raba tagħha kien propju hawnhekk qrib is-santwarju. Franġisk u Karmela ma kienux joqogħdu il-bogħod minn xulxejn fir-raħal tal-Arb. U din fetħet qalba ma' da Franġisku li min-naħa tiegħu kien bniedem ta' spiritwalità. Terzjarju Franġiskan, ġie hawnhekk għamel u talab weda lill-Madonna għax ommu kienet f'xifer il-mewt, ommu fieqed bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, tant li ħutu partikolarment Nikol kienu jiġu hawnhekk u jixelu ż-żejt, jixelu id-dawl, il-lampa taż-żejt lill-Madonna. Tant kien devot Franġisku li kien jgħid diversi talb ir-Rużarju ma kellu drawwa li kull meta jisma' l-arloġġ tal-Arb idoq
kien jgħid slima u qaddisa. Nistgħu ngħidu li kull kwarta sa fejn kien jista' kien iqaddisha bislima u qaddisa. Jgħid lil Madonna kelmitu 6 darbiet da twajjeb Franġisku u qalilha wkoll lil Karmela Grima illi l-Madonna qaltlu xerret id-devozzjoni ta' xiex. Waqt li l-Karmela qaltilha xerret id-devozzjoni ta' 3 Ave Mariji ta' dunur ta' 3 ijiem li ġismi dam mitfun fil-qabar imma fil-qabar ma baqax, lil Franġisku qaltlu ejt lin-nies ikunu devoti tal-pjaga. Aħna nafu li hemm 5 pjagi li dejn ir-riġlejn u d-daqqa tal-anza, 5. Imma hemm devozzjoni li titlaq mis-seklu 12, grazzi anke għal San Bernard, illi titkellem minn pjaga moħbija. U żgur li Franġisku bdiet devozzjoni sema mingħand il-Madonna devozzjoni lejn il-pjaga moħbija ta' Ġesu li saret lir-Redentur fejn ġar is-salib. U di mhix fittizja għax l-istudji li saru fuq il-liżar ta' Kristu, il-liżar ta' Turin, juru marka dem kbira fin kien hemm lowda tas-salib li ġar ir-Redentur. U jien kont ngħid imma x'rabt hemm bejn id-devozzjoni tal-pjaga l-moħbija u ta' Pinu. U mument minnhom waqt li qed nitlob ġie dawl hekk f'moħħi. Ed veru, hawnhekk ma jaqtgħux jiġu nies bil-pjagi moħbija, veru? Kieku kelli nitkellem biss xrada s-santwarju l-bieraħ. Il-bieraħ biss, fi żmien 24 sija. Kemm nies u kemm pjagi moħbija. Ejju nkomplu dil-qudiesa. Hekk nersqu għal-fejqan. Tgħiduli għaliex għal-fejqan. Għax l-Iskrittura tgħid bil-pjagi tiegħu intom fiqtu. Bil-pjagi tiegħu intom sibtu l-fejqan. Walhekk ejjew nkunu nies li nersqu għal-qrar il-fejqan, nersqu għat-qarbin u nkunu devoti tal-passjoni, tal-pjagi ta' Kristu, tal-pjagi ta' Kristu u tal-pjaga moħbija ta' Ġesu kif qed ifakkar ilna iż-żagħżugħ twajjeb Franġisku Portelli. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Irresqu issa lill-mulej it-talb tagħna. Hekk għall-Knisja kollha biex ma tiqafx twassal il-mediċina fil-qrar u fit-tqarbin għal pjagi il-moħbijin. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-pjan tal-paċi jiseħħ. Għaw 56 pajjiż li qegħdin fi gwerra. Hekk jew nitolbu biex din il-gwerra mondjali dinjija fil-biċċiet ma ssibx is-soluzzjoni fl-armamenti u l-ġlied, il-vjolenza u t-tixrid tad-demm, imma s-soluzzjoni fid-dialogu u fil-paċi. Nitolbu. Tant nies għallulna nitolbu għalihom. Hekk għandi ġo moħħi dik it-tarbija, dak il-missier, dik l-om li qed iġġor tarbija fil-ġuf u qed titlob l-Alla biex il-bambinja tila b'saħħitha. Qegħdin nitolbu wkoll għal dawk li għandhom mart terminali. Nitolbu għal nies li jiġu mill-qrib u mill-bogħod u għal xi ħaġa jażlu li jiġu hawnhekk. Irresqu t-talb tagħna mnidejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. din il-ġurnata ferud bati l-offerta
l-offerta tana, il-ħajja tijek, il-ħajja tana. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerti tas-sagrifiċċju u għat-talb ta' San Bruno, saċerdot, kompli fina l-emil tal-fidwa, għaddisna aħna li qed niċċelebraw dawn il-misteri bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġeb tal-qaddisin tiegħek timla l-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti xhieda sħiħa ta' mħabbtek, tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li għamlulek għalina. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaruk u bil-qalb intennulek, qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna, qed nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giovanna, Carmela, Franġisk u Joe, Galja u Salvu Fenek, li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din jagħmel li kif huma bil-magħmudija mietu fibnek u bħal ibnek, hekk fibnek u bħal ibnek jirxu xtaqwa l-ħajja. U ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, San Bruno u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina,
iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati slim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Tħol taħt is-saqaf tiegħi, ejt kemm. Ħallini nati imħakti biex fik nistriħal kull żmien fisni. Nitolbu. Atina o Alla li bis-sagrament li biħt qarbinna ikulli kellu x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu. Bi Kristu Sidna infakkarkom li għadi għal festa liturġika tal-Madonna Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Hekk biex f'dan ix-xahar ta' Ottubru nieħdu spinta ta' mħabba lejn it-talba għażiża tar-Rużarju. Wara l-Quddisa ngħid 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna l-Karmela Grima. Nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom tal-qrib u tal-bogħod. Imbagħad illum f'dan il-175 anniversarju ħammorru fuq il-qabar, fuq il-fdalijiet
ta' Franġisk Portelli u Carmela Grima biex namlu it-talb u imbirku dawn il-fdalijiet. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li Ben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Issa minkom jista' mhux bil-fors jekk naqsmu din in-naħa u niġu ħdejn il-fdalijiet ta' twajjeb Franġisk Portelli. Imbirku lil mulej irroddu ħajr lil Alla.